L-Air Malta ġor mal-50% tat-turisti li jiġu lejn pajjiżna, għalhekk jgħid Gavin Gulija l-proċess ta' ristrutturar jeħtieġ li jsir fl-interess tal-industrija turistika. Jekk mhux biss fid-direzzjoni tal-industrija tat-turiżmu, almenu anki fid-direzzjoni tal-industrija tat-turiżmu. Dan mhux qed jiġri għal Gavin Gulija tant li f'dan il-proċess l-Air Malta eskludit lill-MTA u lill-MHRA. L-Air Malta għandha bżonn lit-turiżmu u t-turiżmu għandu bżonn lill-Air Malta għal Gavin Gulija. Al kontrarju ta' dan, meta kienet jitkellem dwar l-Air Malta, is-Segretarju Parlamentari Mario De Marco beżza lill-Air Malta b'dak li qed jiġri barra minn pajjiżna. Sa dan it-tant fl-intervent tiegħu Gavin Gulija kritika li l-Gvern għan-nuqqas ta' viżjoni li għandu fit-turiżmu. Fakkar li dan il-Ministeru li jaqa' taħt il-Prim Ministru qed joqgħod jilab il-figuri biex juri kemm qed jiġu turisti lejn pajjiżna meta l-fatti jindikaw illi mhux minnu illi ġew Malta ma' 2 miljun turist. Illi infaqna 14 miljun biex jibna ftit aktar minn 150,000 turist, l-average length of stay naqset. Konsegwenza tek għal Gavin Gulija naqqas id-dħul bi 18% fl-istess ħin li żdiedu l-ispejjeż. Dwar it-turiżmu f'Għawdex Gulija qal li dan jinsab f'riċessjoni. Mario De Marco min-naħa tiegħu ammetta li mill-mod ta' kif qed tinġabar l-istatistika f'Għawdex, il-Gvern ma jistax ikollu rendi kont ċar ta' x'inhu jiġri f'din il-gżira.